Intom ġieli dertu quddiem folla nies mingħajr ħwejjeġ stramba u ma mhux daqshekk stramba f'din il-ktieb. Fil-fatt huwa il-ktieb ta' kittieb popolari ħafna Olandiż li jismu Hans Christian Andersen u llum ħanaqralkom propju din il-ħrafa li jisimha Il-ħwejjeġ tal-Imperatur, storja li nimmaġina li kemm il-darba smajtu imma li dejjem tiġġedded biż-żmien. Ejja ħnibdielkom flimkien. Kien wasal il-ħin favorit ta' Rosie u Julian, il-ħin meta in-nanna kienet taqralhom storja. Bħalma dejjem kienu jagħmlu, it-tfal intefgħu fuq is-sodda mal-kelb u l-qattusa tagħhom, hekk kif għadu jistennewha tibdilhom l-istorja. Għandna naċċettaw lil ħaddieħor anke dawk differenti minna. B'hekk l-istorja tal-lum hija Il-ħwejjeġ tal-Imperatur, ix-xwejħa bdiet taqralhom. Mela darba f'renju imbiet ħafna kien hemm imperatur vanituż li kien iffissat fl-apparenza tiegħu. Kellu gżudż kbar ta' ħwejjeġ li kien iħobb jilbes fosthom lietset, omos, żraben, kalzetti, nuċċalijiet, kpiepel u x'naf jien. Jien fost l-oħrajn żewġ ħallelin iddeċidew li jidħku bl-imperatur. Marru fil-kastell tiegħu u ppreżentaw ruhom bħala ħajjata, meta fil-verità lanqas biss kienu jħitu. Sur Imperatur, ġejna biex nofrulek is-servizzi tagħna. Niżġu materjal li tant huwa sabiħ u rari li huwa inviżibbli għal dawk li mhumiex intelligenti u kwalifikati għal pożizzjoni tagħhom. L-ewwel ħallil qal lill-Imperatur: irridu djamanti u deheb għal materjal li se nagħmluh ħafif rixa u kolorit daqs qawsalla. It-tieni ħallil kompla jikdeb. Tant kien vanituż li l-Imperatur bela kull kelma li qalulu. Imma l-Ministru l-ġdid tal-Imperatur induna li l-irġiel kienu qed jaqilgħu minn żniedhom. L-Imperatur tal il-ħallelin basktijiet mimlijin bid-djamanti u bid-deheb. U rrid li jagħmlulu libsa minn dan il-materjal biex jilbisha waqt il-parata annwali tiegħu. Iż-żewġ ħallelin qattaw ġranet sħaħ jivvintaw li qed jinżġu u jħitu. L-Imperatur rrid jara l-irġiel kif kienu sejrin. Għalhekk bat lil martu l-Imperatriċi u lill-Ministru leali tiegħu biex jiċċekkjaw x'qed jagħmlu. Issa dan il-Ministru ma kienx minn dak il-pajjiż. Il-kuluri jogħġbukom? L-ewwel ħallil staqsihom. U wara dad-diżin li għamilna taħseb li huwa l-gosti tal-Imperatur? It-tieni ħallil xtaq jkun jaf. Imma l-irġiel ma kellhom xejn xjuruhom lill-Imperatriċi u lill-Ministru. Da żgur, il-kuluri tal-ġenn u jiena ċerta li żewġi l-Imperatur se jogħġbu d-disinn, l-Imperatriċi gidbet. Jiena mu qed nara xejn, tħaktu bina ja ħallelin. Il-Ministru ħatafhom. B'sarta din qatt ma misna qabbadna barrani jaħdem magħna, din hija l-prova li m'intix kapaċi tkun Ministru, il-mara akkużatu. Imbagħad ċabċbet idea u fil-pront tfaċċaw żewġ soldati. Arrestawh, l-Imperatriċi ordnatilhom u s-soldati kaxkru lill-Ministru il-barra. Dakinhar tal-parata, iż-żewġ ħallelin għamluha ta' parsi li qed ilibsu l-ħwejjeġ fuq l-Imperatur li fil-verità ma kien xejn vera. Naturalment l-Imperatur ma setax jara jew iħoss dak li libsuh. Imma xorta waħda wara li ta' parsi joġbitu l-libsa li għamlulu, ma xtaqx li xi ħadd jaħseb li jew ma kienx intelligenti jew inkella li ma kienx jixraqlu jkun Imperatur. Sa dan it-tant il-Ministru kien jinsab il-ħabs povru raġel ma kellux l-opportunità jgħid il-verità kollha lill-Imperatur. Issa il-ħallelin iddeċidew li kien wasal il-ħin biex jaħarbu qabel ma jkun tard wisq. Għalhekk serqu l-boros bid-deheb u bid-djamanti li l-Imperatur kien tom biex jinsġu il-materjal u telqu l-hemm. Ir-renju kollu xtaq li jara l-libsa maġika tal-Imperatur.
Imma l-imperatur mar jiffanfra fil-parata liebes biss il-ħwejjeġ ta' taħt tiegħu. Martu l-imperatriċi marret dejjem wara tul il-parata kollha, ħadd ma rid jammetti li r-raġel ma kien liebes xejn. Ħadd ħlif il-Ministru li miċ-ċella li kien fiha seta' jara il-parata għaddejja. Sur Imperatur, għaliex ma tridx tinduna li l-irġiel daħku bik, għajjat. Inti minti liebes propju xejn, il-Ministru kompla. L-Imperatur waqaf tzobtu, hekk kif l-Imperatriċi baqgħet dieħla ġo fih. F'daqqa waħda tfajjel xkejken infaqa' jitħak, imbagħad il-folla kollha bdiet titħak. B'hekk sa fl-aħħar l-Imperatur irrealizza li ma kien liebes xejn ħlief ħwejjeġ ta' taħt. Sar aħmar nar waqt li prova jagħti lilu nnifsu bidejh. Ma ninsewx li l-Ministru miskin kien ġie trattat ħażin għax kien barrani. L-Imperatur però nduna bl-iżball li għamel, il-Ministru leali inħeles u anka ġie premjat talli kien l-uniku bniedem onest fil-Renju. It-tmiem in-nanna spiċċat l-istorja. Din l-istorja turina kif għandna naċċettaw nies minn pajjiżi oħra, għaltilhom in-nanna hija u ħirġa mill-kamra. Il-lejl it-tajjeb sbieħ tiegħi awguratilhom waqt li tfiet id-dawl. U hekk din hija l-ewwel storja minn dan il-ktieb tant sabiħ li jismu U komplew jgħixu kuntenti għal dejjem. Jien sa frattant ħankompli naqra l-istorja li jmiss. Intom fidejkom.